Il-Prim-Ministru Robert Abela daħal għall-ewwel darba fl-uffiċċju tiegħu fiċ-Ċentru Nazzjonali Laburista fil-Ħamrun. Dan minnu ġie elett bħala mexxej tal-Partit Laburista u Prim-Ministru ta' Malta. Hemmhekk huwa kellu wkoll laqgħa mal-amministrazzjoni tal-Partit Laburista. Waqt iż-żjara tiegħu, il-Prim-Ministru Abela kien milquh ukoll b'entużjażmu li ma bħalu mill-ħaddiema u l-volontiera kollha li jaħdmu fiċ-Ċentru Nazzjonali Laburista. Messaġġ qasir, il-Prim-Ministru Abela sostna li minkejja li l-Partit Laburista għadda minn żmien diffiċli, rnexxielu xorta joħroġ iktar b'saħħtu u aktar determinat. Mument li seta' firidna u seta' kissem il-partit. Riġna minnu aktar magħudin, aktar b'saħħtinna mill-partit. Il-Prim-Ministru Abela għal kif dan kien grazzi għal ħaddiema u l-volontiera kollha li b'lealtà u professjonalità dejjem iservu lill-partit. Huwa rringrazzjhom għal ħidma sijuja tagħhom u għal kif dan jimlieħ b'kuraġġ biex ikompli jaħdem favur Malta aħjar. Ħidma li bdiet mal-ewwel anke permezz tal-ewwel laqgħa tal-Kabinett il-ġdid il-Ħamis filgħodu. Ħidma li bdiet b'mod immedjat, ma stennejniex minuta bdejna mill-ewwel kbur ħafna bil-Kabinett li ġie maħdur il-bieraħ. Verament rajt tal-hemm tagħna madwarna. Intant il-ħamis il-grupp tas-Soċjalisti u Demokratiċi fil-Parlament ferħu lil Robert Abela għal ħatra tiegħu bħala l-Prim-Ministru l-ġdid ta' Malta. Fi tweet, is-Soċjalisti u Demokratiċi qalu li qegħdin iħarsu l-qudiem li jaħdmu miegħu għal Ewropa Progressiva. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.